Fuq il-ġisem ta' Twani jinsab xi xar maqtuħ. Fuq il-kadavru ta' Twani kien hemm bċejjed żgħar ta' xar. Xar bħalma nsibu għand il-parrukkier, maqtuħ qasir. Minn dan ix-xar kien hemm fuq il-flok u fuq il-qalzi ta' taħt tal-mejjed. Dakinhar Leli ftit ħin qabel kien sar id-delitt kien mar jaqta' xaru. Imma fl-istqarrijiet tiegħu fil-ġuri, Leli ammetta li meta sab il-katavru ta' Twani, niżar ħdejh mal-art, ċaqalqu u xħin induna li dan kien mejjed ta' daqqiet bidejh fuq rasu. Seta' x-xar maqtuħ frisk ta' Leli jaqa' fuq il-ġisem ta' Twani dak il-ħin? Fuq il-ġisem ta' Twani jinstab ukoll bosta grif. L-idejn u dwiefer kollha ta' Ġiġa u Leli ġew investigati fid-depow tal-Pulizija l-għada tad-delitt. Wara li Ġiġa u Leli għaddew il-lejl kollu fid-depow tat-sorveljanza stretta tal-Pulizija. Kemm Ġiġa u anke Leli aċċettaw li jtuna l-fingerprints u aċċettaw ukoll li neżaminawlhom difrejhom. Il-lejl tad-delitt huma ddewh fid-depow u kienu l-ħin kollu taħt għajnejna. L-għada fil-ħodu f'xi 11:15 eżaminajnilhom idejhom taħt lentijiet kbar u ħadna scrapings minn taħt difrejhom kollha ta' tnejn li huma. Ma sibna xejn, la fidej Ġiġa u lanqas fidej Leli. Fil-qalziet ta' taħt ta' Twani instab ukoll difer. Mill-eżamijiet li saru, kieku Ġiġa u Leli kellhom xi difer nieqes, il-pulizija żgur kienet tinduna. Mela ta' min kien dan id-difer li nstab fil-qalziet ta' taħt ta' Twani? Fil-ġuri din il-mistoqsija baqgħet bla tweġiba. Matul il-ġuri id-difiża allegat li wara l-awtopsja it-tabib kien qal lill-kollega tiegħu li d-delitt ta' Twani seħħ wara attakk sesswali minn raġel. Iżda fil-qorti it-tabib ċaħat li qatt qal dan id-diskors. Ninnega bl-aktar mod assolut li t-tabib ieħor qatt metlu li fuq Twani kien sar attakk sesswali. Żgur ma ċekk. Qed biss li esplorajt jekk setax kien hekk. Fittix tal din il-possibilità, iva, imma qatt met li sibt li kien hekk.